L-industrija tal-kostruzzjoni għandha tkompli tevolvi sabiex toss aktar is-sostenibilità u s-sigurtà tal-ħaddiema. Għal dan il-Ministru għax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Ippjanar Stefan Zrinzo Azzoppardi waqt il-laqgħa ġenerali annwali tal-Kamra tal-Immaniġjar għall-Kostruzzjoni. Flimkien ma' din il-Kamra, ma' din iċ-Chamber, qegħdin nitkellmu dwar il-bidliet li qegħdin nagħmlu bħala Gvern fis-settur tal-kostruzzjoni, kif qegħdin nollu l-livell f'dan is-settur, inbidlu regolamenti, kif ukoll il-kontribut li qiegħda tagħti din il-Kamra kemm bħala taħriġ għall-membri tagħha kif ukoll il-kontribut fuq livell nazzjonali. Il-Ministru Zrinzo Azzoppardi aċċenna wkoll għal kariga ta' Project Supervisor li waslet fl-aħħar stadji sabiex tkompli tissaħħaħ u twassal għal aktar sigurtà, l-importanza tal-kompetenza u d-dejta u l-bidla fir-reġistrazzjoni tal-makkinarju. Waqt din il-laqgħa tkellem ukoll il-President tal-Kamra Ġesmund Ketkuti. Il-membri tal-Kunsill kollha taw ir-rendi kont tagħhom fuq l-attività speċifika fis-settur tagħhom, fis-settur tal-edukazzjoni, jkun hemm is-settur tal-membership, il-magażin li huwa pratikament wieħed mill-iktar messaġġi portal saħna tagħna li wassal il-messaġġ tagħna.